Matul l-aħħar sentejn sar investiment kbir fit-taqsima tal-klieb fih dan il-protezzjoni ċivili, magħruf aħjar bħala l-USAR, Urban Search and Rescue. Parti minn dan l-investiment kien li nġibu aktar klieb għal kull tip ta' eventwalità, klieb li nġibu mir-Repubblika Ċeka. Tkellimna ma' Donald Kutajar li jmexxi din it-taqsima magħmula minn 7 membri tal-protezzjoni ċivili. Kienet armata b'żewġ klieb biss u fuq bażi volontarja. U l-gvern ħass li għandu jinvesti f'din it-taqsima. Jixtraw 6 klieb. U pratikament, apparti li jixtraw il-klieb, kena ninvestu f'van fuq li bil-air condition, minħabba transportation kemm waqt li sejnina training u anki waqt li għedin ħammorru biex nakkumpanjaw il-kollegi tagħna fejn ikonna dizastri. Din is-sezzjoni tintuża sabiex takkumpanja lil pulizija u sezzjonijiet oħra fih dan il-protezzjoni ċivili f'każi ta' persuni rrappurtati nieqsa bħal fil-każ tal-mara Daniża li stabet mejta ġewwa Għawdex. Ix-xalla dan nista' ngħid li ġejna majtin darbtejn biex nfittxu persuni nieqsin ġewwa Għawdex u l-ġimgħa l-oħra għandna persuna għadha missing ġuvni ta' 19 sena għadna għedin namlu searches għalih. Din is-sezzjoni tiġi majta wkoll f'każi ta' kolasta bini waqt kostruzzjoni jew terremot kif ukoll tista' tagħti s-servizzi tagħha barra minn xtutna. Għalkemm is-sezzjoni hija waħda mill-iżgħar fih dan il-protezzjoni ċivili, id-dedikazzjoni hija waħda kbira. Jgħaddu fażi minn kors 5 xhur tajjeb fejn ikollhom il-training isir l-ewwel ma jsir fuq bonding u mbagħad nibdew is-sessjoni tal-obedience għax hu qasam fi 3. Il-klieb jinġibu Malta fl-età ta' bejn 9 xhur u sena u 3 xhur li hu meqjus bħala l-aħjar żmien biex il-kelb jitgħallem, dan minħabba li jkollu aktar enerġija fl-istess ħin li jkun beda jimmatura.